F'din ix-xandira se naraw liema kien il-bini prinċipali li l-kavallieri bnew ġewwa l-Belt Valletta. Dan il-bini għadu sal-lum iżejjen lil din il-belt sabiħa li nbniet mill-kavallieri wara r-rovina li ħalla warajh l-assedju l-kbir tal-1565. Il-pjanti tal-belt il-ġdida saru mill-perit Franġisku Lapparelli. Imma mbagħad il-pjanti tal-knejjes, tal-palazzi, tal-ifran, tal-isptar u tal-bereċ saru mill-perit Malti Ġilormu Kassar. Il-kavallieri ħadu ħsieb jibnu u jżejnu lill-Belt Valletta mill-aħjar li setgħu. Fiha bnew l-aktar palazzi u knejjes importanti. Fost dan il-bini insibu il-Palazz tal-Grammastri, il-Bereċ tal-Kavallieri, il-Knisja Konventwali ta' San Ġwan u s-Sagra Infermerija. Il-Palazz tal-Grammastri qiegħed f'nofs il-Belt Valletta. Dan fih faċċata twila ħafna, b'żewġ bibien prinċipali u l-ispazju bejn it-twieqi tiegħu mhux kollu tal-istess daqs. Il-kantonieri, bħal fil-binjiet prinċipali ta' Kassar fil-Belt, huma goffi b'sinjali fondi minn dudin. Il-kmamar huma lussużi imdaqsin b'saqafoli u mimlijin pitturi ta' battalji fuq il-baħar u tal-assedju l-kbir. Fil-Palazz tal-Grammastri insibu żewġ kmamar importanti ħafna. Insibu l-ewwel nett l-armerija tal-kavallieri. Hawn insibu armi li kienu jintużaw mill-kavallieri waqt il-battalji li kellhom kemm fuq l-art kif ukoll fuq il-baħar. Insibu wkoll imbagħad is-sala tal-arazzi. Arazzi huma tpenġijiet maħduma kollha kemm huma bil-ħajt. Il-kavallieri ta' San Ġwan kienu ġejjin minn pajjiżi differenti. Kull wieħed minn dawn il-pajjiżi differenti kellu il-lingwa tiegħu, kif ukoll id-drawwiet differenti tiegħu. Kull lingwa kellha l-berġa u l-kap tagħha. Għalhekk inbnew il-bereċ. Berġa kienet palazz kbir li fih kienu joqogħdu il-kavallieri ta' lingwa waħda. Hemm kienu jieklu, jistrieħu u jorqdu. Kull lingwa kellha id-dmirijiet tagħha. Fosthom il-parti tagħha tas-swar x'tiddefendi. Ħafna mill-bereċ inbnew mill-ġdid fis-sekli ta' wara, inkella twaqqgħu bil-bombi fl-aħħar gwerra dinjija. Il-konkatedral ta' San Ġwan imbena biex iservi bħala l-Knisja tal-Ordini ta' San Ġwan. Din il-Knisja hija mibnija fuq pjanta forma ta' salib, b'faċċata lixxa mingħajr ħafna skultura. Fil-ġnub tal-Knisja insibu l-kappelli ta' kull lingwa tal-kavallieri. Madankollu, ġewwa wieħed isib altari mnaqxa u ħafna rħam u pitturi ta' nies famużi li jagħmlu lil San Ġwan mużew tal-arti. Billi l-għanijiet prinċipali tal-kavallieri kienu l-ġlieda kontra l-misilmin u l-kura tal-morda u l-feruti, ma setax jonqos li huma ħadu ħsieb jibnu wieħed mill-aqwa sptarijiet ta' żmienhom. Is-Sagra Infermerija, kif kien imsemmi l-isptar tal-Ordni fil-Belt Valletta,
kien jilqa' fih diversi kmamar. Fosthom waħda mill-akbar kmamar fl-Ewropa li setet tilqa' f'każ ta' bżonn sa 2000 sodda. Dan l-isptar kien għall-irġiel biss u kien fih taqsimiet għall-kavallieri, għall-ilsiera u għan-nies komuni. Il-faċċata ta' dan il-bini hija nieqsa minn kull xorta ta' tiżjin. Billi il-kavallieri kienu nies sinjuri mill-aqwa familji tal-Ewropa, huma ħadu ħsieb isebħu l-belt il-ġdida tagħhom mill-aħjar li setgħu. Matul is-snin bnew swar ġodda u bini ġdid li kompla saħħaħ din il-belt bħala fortizza u sebbaħa bħala l-belt kapitali ta' mexxejja nobli u sinjuri Ewropej. Biżmien il-kavallieri bdew jagħtu iżjed każ tat-tiżjin tal-bini u kumditajiet oħra. Huma bdew jikkompetu bejniethom dwar min kellu l-ħila isebbaħ il-palazzi tiegħu l-aktar. Inbnew teatru, djar privati, knejjes, funtani u monumenti. In-naħa ta' ġewwa tal-Knisja Konventwali ta' San Ġwan reġa' ġiet imżejna fuq stil barokk. Kif ikun l-istil barokk? Ħarsu lejn dan il-bini. Din kienet il-Berġa ta' Aragona. Il-faċċata tagħha għadha kif darba iddisinja Ġilormu Kassar, jiġifieri pjuttost lixxa. Issa ħarsu lejn dan il-bini. Din hija il-Berġa ta' Kastilja kif tidher illum. Illum hawn insibu l-uffiċċju tal-Prim Ministru ta' Malta. U hawn jiltaqa' il-kabinett. Ġilormu Kassar kien iddisinja il-faċċata tal-Berġa ta' Kastilja bħal dik ta' Aragona, jiġifieri lixxa. Imma il-Gran Mastru Pinto ħoloq it-tiżjien u l-iskultura li nistgħu naraw illum fuq il-faċċata tal-Berġa ta' Kastilja. Għalhekk nistgħu ngħidu li ftit ftit il-bini fil-belt ħaxejra aktar imnaqxa u mżejna bi-skulturi li ħadu post is-sempliċità tal-istil ta' Ġilormu Kassar. Nistgħu ngħidu li fil-belt kif beda jgħaddi żmien beda dejjem aktar jintuża l-istil barokk. Il-Belt Valletta hija patrimonju dinji, waħda mill-hekk imsejħa World Heritage Sites. Ġiet dikjarata hekk mill-Għaqda tal-Ġnus Magħquda il-UNESCO. Għalhekk ejja nieħdu ħsiebha u nibżgħu għaliha. Tassew li għandna għaliex inkunu kburin biha.